B'investiment ta' €1,400,000 għaddej xogħol fuq il-proġett tal-ground tal-futbol u r-rugby għal-lokalità ta' Birżebbuġa. Il-ground mistenni jkollu daqs ta' 9,600 metru kwadru. Dan se jkun mgħammar b'diversi faċilitajiet fosthom żona minn fejn isegwu n-nies, 4 dressing rooms, uffiċini, klinika u multipurpose hall. Meta żurna s-sit fejn ser isir il-ground stajna naraw li l-bini li se jospita dawn il-faċilitajiet huwa lest u kważi lest ukoll ix-xogħol fuq il-multipurpose hall. Ir-residenti ta' Birżebbuġa huma sodisfatti li wara snin twal fil-lokalità ta' Birżebbuġa se jerġa' jkun hemm ground tal-futbol, kif spjega s-sindku ta' Birżebbuġa Kevin Baruna. Naħseb ħolma li saret realtà fl-aħħar mill-aħħar għax għalkemm Birżebbuġa fi żmien is-servizzi Ingliżi eċetera kien hawn madwar 4 grounds b'kollox, l-industrija ħadet post għal kollox u spiċċajna b'xejn. Niftakar meta kont żgħar konna nidabbu fil-bitaħ tal-iskola li matul iż-żminijiet anke dik ġiet magħluqa, allura letteralment it-tfal ta' Birżebbuġa imkien ma setgħu jilagħbu l-futbol iktar. Minn dan il-ground żgur li se jibbenefikaw it-tim tal-futbol u n-nursery ta' Birżebbuġa. Infatti anke il-klabs tal-lokali llum il-ġurnata bil-coaches u l-vanijiet jieħdu l-plejers tal-klabs fi grounds ta' xi ħadd ieħor li għalkemm huma spejjeż u anke skareġġ ifissru illi ċertu tfal ma jiġux jitgħallmu mal-klabb ta' Birżebbuġa bħala futbol. Il-ground f'Birżebbuġa kien ilu mwiegħed minn gvern nazzjonalista għal snin twal, bħalma kienet imwiegħda il-pixxina f'Birżebbuġa li ma' proġetti saru fl-ewwel snin ta' dan il-gvern kif spjega l-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi. Però l-importanti li fejn qabel li l-Birżebbuġa kellhom nuqqas ta' faċilitajiet sportivi ma kellhom iktar industrija hemmhekk, illum dak l-ispazju li kien hemm aħna dawwanih biex ikunu faċilitajiet sportivi għan nies ta' Birżebbuġa fi dak li n-nuqqas li kien hemm aħna imlejnieh. U allura dak li wedna wettaqnieh.